Il-Knisja tal-Kunċessjoni f'Bormla kienet ippakjata b'diversi qraba, ħbib u ħaddiema tal-Karitas li attendew għal-funeral ta' Christian Vella sabiex jagħtu l-aħħar tislima lil din il-persuna li ddedikat ħafna snin minn ħajjita tgħin u tressaq persuni dipendenti fuq sustanzi lejn il-programm ta' San Blas immexxi mill-Karitas. Christian Vella magħruf bħala Il-Fulu, miet fl-età ta' 39 sena nhar l-erba' li għadda u l-awtopsja kkonfermat li huwa miet kawża ta' chest infection severa. Bosta kienu dawk li matul dawn il-jiem li għaddew selmu l-memorja tiegħu anka fuq Facebook fejn spikkaw il-messaġġi tal-membri tal-istaff ta' Karitas Malta u residenti fi programmi terapeutiċi mmexxija mill-istess organizzazzjoni. Għal dawn aħħar snin, Christian ħadem bħala facilitator fil-komunità tax-Shelter, il-post li fih persuna trid tagħmel ftit ġimgħat ta' preparazzjoni qabel tgħaddi għal programm ta' San Blas. Ħafna minn dawk li attendew għal funeral libsu lewn abjad u l-qudiesa tmexxiet minn Monsignur Charles Cordina li kien akkumpanjat minn Father Joe Mifsud. Fl-intratura tal-Knisja tpoġġiet kaxxa ta' donazzjonijiet b'Karitas Malta, dan fil-waqt li dawk li attendew setgħu ħallu messaġġ ukoll fil-ksib tal-kondoljanzi. Apparti minn hekk spikka messaġġ li twassal mill-mara ta' Chris. Kont mhux biss id-dawl ta' għajnejja u ta' wliedna, iżda id-dawl għal ħafna oħrajn. Ent lin-nies anka fiskiet mingħajr daqqa ta' trombi. Kif biss qalb safja bħal tiegħek setet tagħmel. Kont iben li dejjem wera rispett u maħabba kbira lejn il-ġenituri tiegħek li tant kont tħobb li huma bil-qalb kollha tagħhom iħobbuk lura. Intant qabel il-funeral it-tabuta Chris iddaħħal San Blas għall-aħħar tislima u minn barra ommu, missieru, martu u lidu l-istaff u residenti ta' Karitas Malta kien hemm ukoll il-kelba tiegħu Xiva tistennieh. Dan hekk kif fuq parir tal-veterinarju li l-kelba resquha lejn it-tabut biex ikollha il-closure tagħha masida. Bil-kelba taqsam qlub dawk kollha preżenti hekk kif intafet mal-art quddiem it-tabut u għamlet ħin sikta mingħajr ma ridet tiċċaqlaq.